Is-sara ta' tajba minn uftit tieħor ser jibda prime time il-mistieden tal-lejla misteru minhux fil-fatt wara nofsinhar u rejtkom filmat tal-mistieden tiegħi tal-lejla biex naraw naqra kien nexxilkom xi xebħu mix-xebħ tieħdu minnu dan il-filmat li jrejtkom ara. Nexxielkom tirrealizzaw minnu l-mistieden tiegħi tal-lejla minnha ftit ieħor ħan niżvelaw ħamru għall-waqfa żgħira tar-riklami. Ħankun magħkom minnha ftit ieħor. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Fibrocca. Sterimar Stop and Protect Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. Archetypo, exclusively available at Dino Fino Home. You got told. Siatarona. At Continental Cars. Oh, mattress collection. Switchpoint. Aqua e Farina. Earth Frost Air Conditions by OK Home. Bringing life to your home for over 40 years. Alla Cucina at Ferrara Casa. Sera ta' tajba nilqakom għal prime time tal-lum il-ħamis, il-mistieden tal-lum ħallejtu misterjus, ħallejtu sigriet l-isem ta' minn ser ikun, imma tajtkom naqra ħiel minn ser ikun il-mistieden tiegħi, għax illum wara nofsinhar waqt prime time preview u rejtkom filmat tal-mistieden tiegħi meta kien għadu żgħir u forsi intom mhix ħeb irnexxilkom taslu għal minnu il-mistieden tiegħi. Anzi, ħankomplu naraw dak il-filmat għax fl-aħħar tal-filmat dak it-tifel li qed kan ta' ħajjeġ x'isimu xkun jomu, ħa naraw nara. X'ismek inti? X'ismek? Glenvella. Glenvella, proser. Proser, Glen. U ekku, il-mistieden tiegħi l-lejla l-rebbieħ ta' Mużika Mużika 2021, Glenvella. Kif int? Tajjeb ħafna. Sera ta' tajba. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tiegħi. Isma' u jiena onora dejjem. Kif, kif? Bil-qalb kollha dejjem. Napprezza ħafna u onorat iktar għax aċċettajt l-istedina lejl il-ġurnata speċjali ħafna. Għada nixħiħu. Għax għada Glen jimmatura. Jimmatura sena Glen. Nistan saqsi kem. Kelli bżon jimmatura naqra tajjen. Kem ħatala Glen? 38. 38? Għada. Iġifiri sente oħra ċelebrazzjoni kbar terbejn. Nek jinkunu nistaw. U le, sa sente oħra ħankunu nista. Isma ħna minnħabba situazzjoni, ovvjament, ma nistax nġihdejk, pero preparajni l-ek naqra sorpriza zejra l-ek ċaqlaq dak il-klox silver. Emmek ħassib naqra biċċa kejk tal-okkazjoni, ma fin tal-okkazjoni, pero kollox self-service irrid ikun, għax ma nistax niġaħdejk. Trid tixela inti stess. Il-qalb kollox, il-qalb u l-ħsieb. U trid titfija inti stess. Imissa taf xejdu li qabel titfix-xema. Rid nagħmel wix. Eżatt. Imma ma tista' tgħid lil ħadd. Tajjeb. Tlaqna wieħed, tnejn tlieta. Happy birthday to me. Happy birthday, Glen. Happy grazie, birthday. Grazie, grazie. Happy birthday. Happy birthday. Mux jitfuq, di. Issa, Glen, peress li nfaħt fuq għaw ħabba situazzjoni, bil-forsi inti trid tikolla. Tinkwetax, nsibilha posti. Ma nistax nerdu biċċaħna. Glen, żgur li wieħed mill-isbaħ momenti ta' din is-sena kien ir-rebħ tal-festival mużika. Bla dubju. Ja, ħanieħdok naqal ura. Ħanieħdok qabel Marzu. L-ewwel darba li smajt id-diska ħarsa biss. Emozjoni, ġifieri rid kanzunetta meta sejjaħ li fil-Vella niftakar biex insemma l-kanzunetta morti l-istudio tiegħu, rajt il-lirika għax jiena rid li nirrelata mal-lirika, nkellek ma nħossx il-lirika li qed ngħid speċjalment il-lingwa Maltija taf kif. Emozzjonajt ruħi. Emozzjonajt ruħi ħadittni fi żmien ta' relazzjoni tiegħi ma' Sandro 19-il sena ilu għaliex is-song titkellem fuq il-bidu ta' relazzjoni dik il-mument sigrit tal-bidu netnet. U jisnej, ekk, arbat qalbi maħħa. Kantajta, ħat biex rin kanta, ġifiri. Xaħġa l-vera laqtitni dwarek, Glen, meta tkellimna fil-passat, etli kif semmejt issa stess, jekk ma nirrelatax mal-lirika, inħossni falz inkanta. Muxek,
Flibasel simba. Hani daki na vera minish attur tajje, fil-ġviri attur ħazin ħafna. Fil-mat ma ta' jgdu u li jisbet ta' għat ma' naċċetta, għax ma' ninqala xej, ġviri, speċa u fil-mużika, speċa l-men fil-kanzjoni ta' Maltija, jek jien mussan hoss dak li huwa miktub u ħan trasmetti mod naturali, ħan kun falz, ħan hossni falz. Ġviri, u din is-song għalsa biss, ma konċ falz, I mean, fi xin kantajta, ħassejt kull nota, ħassejt kull kelma. Ekku. Glenn, kurzita, il-misluta, ta' qabel mużika mużika. Le, ta' dejjem mek il-misluta. Dejjem mek. Imma mużika mużika, nasib l-ewwel darba li l-bist misluta tonda kbira. L-ewwel darba. Spikkat ċef tiktu. Imma le, minn dejjem mek, minn dejjem mek. Is-sut xogħol Charles Zendron kienet hux. Dak dejjem, jiena għalija dawk huma l-allattieri meta tiġi fil-moda. Moda u ħejja, ġifieri meta kolli xi avvenimenti speċjali bħal-mużika mużika. Dejjem indur fuqhom, ġifieri u jiema qatt insaqsijiet ngħidulhom isma' jien nixtieq perżempju dan il-kulur, ikollek xi xewqa ta' kulur. Id-drab ta' dik is-sut huwa part mill-aħħar kollezzjoni ta'. Ekku, mill-aħħar kollezzjoni kienet ġifieri jiena rajta fuq tarġa fuq libsa ta' mara fil-kollezzjoni u jiena rrid ċaġa fuq l-aħmar għall-festival u huma mill-ewwel u li x'taħseb kieku u mill-ewwel jiena qisti kont Janet u xina fejn Charles Zendron jiġifieri. Meta rrid il-kollezzjoni kienet waħda mid-drabbiet li veru ġbuni u fix inqal nistgħu nagħmel xi ħaġa biha qedtlu hi qed tgħidli x'iktar nifqu hemmhekk. Imma mbagħad inħalli fidhom u x'jiġri. Għażiltu drab u mbagħad x'jiġri. Li ġara l din l-outfit l-ewwel għażilna drab, id-drab dak ġi ġifieri u mbagħad iddiżinjat fuq sut, ovvjament li passut li l-bistina. Mbagħad kien ħid li libsa bid-drab komuni is-sut ġifieri xellila u jagħmilha fil-STA u mbagħad nieha barra minn Malta fil-fabbrika fejn huma jaħdmu x-xogħol tagħhom u hemmhekk bid-design li huma għamluha u Malta u l-outfit li ħidt li tibgħod dummy outfit. Jindibgħat hemm barra u b'xi mod ovvjament daw jaqdu ħitwa u ġiet lura. U dal proċess perfetta. Ma nilekx eżatt, imma dam overman tiġifieri. Idum xara. Pala proċess. Isma ktar kmin semmejt li l-ewwel darba li smajt il-kanzunetta mill-ewwel ħadidek fl-ewwel ġranet tiegħek meta ltqajt ma' Sandro. Sandro meta semagħha mbagħad id-diska? Dak l-ewwel ħedd li semagħha. On the same day, ġifieri jiena mort mill-istudio, mort id-dar, qed li xtaħ u Sandro ġbitu ħafna mill-ewwel. U jiena qisni rid il-festival kanzunetta Maltija ħajritni ħafna fi x'in smajt li nerġa' qisni nagħmel xi ħaġa għalija. X'inha nħobb li meta jisni kollni kanzunetta ma tantx noħroġ xi videos ġifieri li mmolaw. Inħobb iktar nuża pjattaformi jekk nazzjonali biex nesa biex ix-xogħol tiegħi. U jisni xtaqt imma ma stajx nidħol b'song beni song, rid xi ħaġa li vera nħossa u toġob lin-nies. U l-ewwel ħaġa kummenti li ħin man Sandro, għaliex Sandro jien niġġiet ħafna ta' fuq qodel biċċa xogħol. Għaliex għax ikun onest. Xogħol mill-ewwel pup l-armi. Tibġ m'għandekx fin-nofs jew isma' disa dil-biċċa sabiħ le. Jew hemm jew abjad jew kultant jiena nibda ikolli ħafna expectations imbagħad. U tisma' li ma tkun street u iktar għar mbagħad. Imma di kienet mill-ewwel fil-good books. U matta x'kont għamilt imma kont batti r-ritornell tagħha, kont kantajtu hekk u kont batti naqra il-familja tiegħi u biex nara naqra feedback, biex nara x'ħajdu x'mhux jgħidu. U kelli ver kommenti sbieħ, u matta insomma rekordi għajta u ħadd naqra feedback m'għand il-bib tiegħi, u insomma qed mela kella kommenti sbieħ issa qed nitfa'. Il-kanzunetti l-oħra li kienu fis-semifinali miegħek fis-serata ta' mużika. Meta smajtom, ħassejt li tiegħek tispikka. Taf x'inhi, aħna ma kienniex aċċess nisimgħu l-kanzunetti. Ġifieri kanzunetti l-ewwel darba li nistgħu kienet il-ħamis fis-semifinali. Issa aħna minħabba l-restrizzjonijiet li kellna, aħna ġifieri ninżelhom il-kappell minn hawnhekk il-festivalizmu tal-organization eċċezzjonali li jagħmlu. Aħna qatt ma smajnihom, ġifieri aħna konna nirreħersjaw kulħadd bix-xedjul tiegħu tidħol l-venju tagħmel xogħolok u titlaq. Fiqat ma stajna nisimaw il-kanzunetti, u mat kienna darba minnom kienna r-ranz, jisek tisma l-kanzunetti, ma aħna ma kienxem, ma nafx tifimniex, ma kienxem front of house pala speakers, kullħat bliniers, so inti ma tismax. Iġveri dak l-innis bdow jisimaw mit-television, ma bedix jinsimaw fissala. Jilla għal darba li smajt il-kanzunetti, il-ħamis, meta ħarġuhom YouTube online on demand, wara l-festival.
biex smajtom sewa l-kanzunetti. Biex tajt tisma kollox. Biex tajt tisma kollox. Issa jiena di dan jiena ma, jiena issa ma kellix l-fatt li għed kompetizjoni, jiena kont moħi fil-kanzunetta tijaj, kont nemmel fil-kanzunetta tijaj, issa jekk kienieċ laħjar wahda jew asħanajd l-eklar wahda, tax jiena lija kull-kanzunetta anka minn maddiex għall-20. Il-fatt li inti ħdimt kanzunetta u som tfajta, il-kelma maltija, Sommettejta għal-festival ġat kuna għamilt l-fertijek u għalija dikkija ċaġa. U tiġajm ħafna xoħl emma. Ġiviri, għas kullħatta li jawa u għarebbiħ. Imma inti ovvijament tkun fil-kompetizjoni, tkun tixtiq l-kanzunetta tijek t-mur tajjeb, imma jina l-ejm tijek kienet li noħroġ kanzunetta oħra bil-Malti li n-nies jistaw jirrelataw magħha. Imma l-extras ġew bonus huma affarijiet żbieħ ovvijament li terbaħ. U imman kifett xin tawni trofew, vera rbaħtina, imma rebħed il-kanzunetta Maltija, mux jien. Ara, qed issemmi dak il-moment li inti rbaħt trofew fil-fatt għandna dan il-filmat, vera sabiħ tiegħek, ħana nraħ flimkien. Min minn qalbi għalik. Mhux għalija għal-min jissupporta l-kanzunetta Maltija. Bravo. U l-mużiċisti li matul il-pandemija bħali sofrejna minn rabatija wkoll ġifieri. Ejma. Organizzata, ek, maħsuba, kienet dik l-speech. Pero vera klim bil-qalb. Kienet organizzata. Kont emozjonat, ħafna, kont emozjonat. U sinċerament, ġviri, etta qabel il-festival li jena dedikajt il-kanzunetta tijaj għal-min hop il-kanzunetta Maltija. Għalix kont naf li għaw kiena waċċ għalija, kiena waċċ. U meta jisni innissari għafu l-ħani għosem, kelli naqra fidlek mux ħazin, u jisni ħanni d-detika l-kanzunetta lilhom. U ma kenniex udjenza, sew li xi ħadd trid nimmaġina ġo moħħi li ħan taf kif li minn ħan kanta. Imma ma dak il-ħin ftakart bil-fer, ftakart fil-mużiċisti sħabi, insomma li beda jiġi bħali dak il-ħin. Kun food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Made with love. Glenn, kif semmejn iktar kmini, b'mod personali għalik il-kanzunetta ħarsa bisħat tek flow il-ġranet li l-tqajt mar-raġel, Sandro, inti konti rakkuntajt li f'Diċembru li għadda li inti u Sandro speċi ta' blind date kienet l-ewwel waħda, l-ewwel date li Ħristof flimkien. Jista' jkun niet lek jiena ġifieri, nsejt eżatt minn qalek. Le saċ kienet kif kien? Aħna konna ntqajna, konna ma' sħabna suppost ħamorru l-baħar. U sħabna minn wara darna ftemu li kulħadd ġab lna skuża illi x'min ma jiflaqx u minn għaxek u minn għaxek biex nispiċċaw weħedkom. Spiċċat blind date imma organizzata minn wara darna. Isma, semmejna wkoll li l-familja kienet għadha kemm tikber Diċembru li għadda, għax kien għadu kemm jasal spaghetti. Mela issa deri ma spaghetti ta'. Issa deri issa il-king tad-dar ġifieri. Ġifieri u he's the boss. Imma vera hello, għagġi vera mdu karattru ħieta, wis hello, esagġerat. Bil-pipi, xamil n-organizzajna, roħna. Kultun titfanna wahda l-emmolaw, imma dera, ġveri, dera ħafna, fi fejli kien għamil improvement kbir. Imma jek tħalli dik il-naqra ħin, ekstra wahdu, taf kif jek ħriġna naqra mqar dawre, u ximkien, mux għax għat noħorġu ħafna. Imma t-skanta, jek jiddu miktar mis-soltu, Ejt li ħassib xi waħda l-immola. Għatiret jista' tilja naqra oħra mela spaghetto. Ħammor għal waqfa żejra ta' reklami, Glenn, kif ħan niġu lura għandi filmat tiegħek. Esklusiv li naħseb qatt ma dar fuq it-televiżjoni. Issa naraw, minn hawn ftit ieħor naraw. Ħammor għal waqfa żejra ta' reklami, pa' hemm. Nilqakom lura hawnhekk għal Prime Time qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Glenn Vella, rebbieħ tal-Festival Musica Musica 2021. Kenna konverzazzjoni interessanti dwar il-kanzunetta ħarsa biss. Minn hawn ftit ieħor għandi filmat esklusiv għal Glenn li naħseb qatt ma dar fuq it-televiżjoni. Però ħa naraw minn hawn ftit ieħor Glenn, jiġifieri ħajkolli nżommok naqra kurjużità għal ftit sekondi oħra għax qabel għandi appell żgħira għat-telespettaturi li qegħdin isegwu Prime Time. Jekk intom tixtiequ tal-Prime vs. Moses grazzi
għal Bridgepoint, iġveri pratikament ukollkom il-matajja għax-xorb direttament fil-vit tagħkom tistgħu tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna dejja flimkien ma' Bridgepoint tibatulna ritratt tagħkom waqt li qegħdin iġorru l-ilma u dak ir-ritratt jaf ifisser li mhux se ġorru iktar ilma ser ukollkom il-matajja għax-xorb direttament fil-vit tagħkom. Pratikament tridu tibatu r-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook Owen Bonnici.tv. Tistgħu tagħmlu sforz bħala familja x'ovvjament ir-ritratt ir-rigal mus terbħu ħalikom biss però għall-familja kollha u ġveri r-ritratt għandu jkun biċċa xogħol tal-familja. Glenn, x'taħseb li qed tagħmel f'dal-filmat li ħanaraw? Ma nafx, onestament għadek ma nafx. Għax il-fatt li qatt ma deher. Naħseb qatt ma deher, ma nafx, jien qed nimmaġina li qatt ma deher, għandna jien qatt ma rajtu. Mhux jibbużillotta hu. Le. Ħajħodna allura fi żmien. Ħanaraw. Tiftakar xie sema dik il-kanzunetta. Mant minn ġibtu dan dik il-kanzunetta. Issam bat nejlek minn kien. Minn uħi pattija naqra di, eh? Inti għal minn kon. Bil-mushroom. Mushroom kon najdu, lo dak il-hairstyle. Bil kien kont għaxxara minn taħt. Inżej, ta' ma niftakar bl-inqas possibli, mbagħad l-aqwa li jkollna l-mushroom. Jien dejjem irridhom bil-1 jew bid-żiro, u hemm dejjem tirrabja 203. 203 qaxxarilu, mhux bid-żiro. Ma tistax bil-qasir ħafna xi għax l-iskola ma jħallu. Ħabba l-iskola, ħabba l-iskola. Ejma insomma, mument ħellu, ta' dak kien festival hekk ma tkun nażar, inkantaw bil-band live, song fuq l-om, kienet song ġifieri kontu piċeri nkantaw. Ġifieri minn tal-bidu net, l-aktar kan jekk mhux l-ewwel, waħda t-tieni kanzunetta li qatt kantajt. Fil-fatt tajb li ngħidu li Martina ta' tonna. La qegħdin insemmulhom. Glenn, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Grazzi dejjem il-pjaċir tiegħi. Napprezza ħafna ftit rigalizar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal Valda Pestels għalik għandna numru ta' prodotti Valda biex tkun tista' tużhom fil-ħajja tiegħek ta' kuljum tuża ħafna l-vuċi u żgur ser issibhom utli. Kif ukoll grazzi għal Kolios Hercules High Protein Greek Yogurt għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' Kolios Hercules High Protein Greek Yogurt biex tużah bħala snack. Fil-ġranet li ġejjin, grazzi ħafna. Grazzi minn qalb. Komplement tas-serata tajba. U prosed dejjem. U għal darba oħra awguri, happy birthday għal għada. Grazzi. Lilkom it-telespettatori. Ċelebrazzjoni kbar jew mill-lejla ħanibdew. Mill-lejla. Lilkom it-telespettatori ngħidulkom grazzi tal-li kontu qegħdin magħna il-lejla niltaqgħu għada nibdew il-weekend flimkien fl-erba' kwart ta' war nofsinhar niltaqgħu għall-edizzjoni ta' Primetime Preview. Iċ-ċans tagħkom li terbħu l-jackpot tagħna fi flus cash u mbagħad niltaqgħu fil-għaxija l-edizzjoni ta' Primetime. Għada l-mistidna tiegħi hija l-attriċi Sera Camilleri narawha f'Division 7 terpreta l-parti ta' Chloe b'hairstyle kompletament differenti. Għandi kurżità biex inkun naf xejdula lil Sera hekk xara qasir jew xara twil li ma wieħed jippreferu n-nies bħala hairstyle. Nitkellmu dwar dan kollu għada fit 8 u kwart. Sadat tant nixtiqkom il-lejl it-tajjeb u nħalli f'idejn il-sen in-nisa. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Verroca. Sterimar Stop and Protect Cold and Sinus Relief. Sterimar. Nifsa ħjar, ħajja ħjar. Archetypo. Exclusively available at Dino Fino Home. You got told. Sia Tarona. At Continental Cars. Oh, mattress collection. Which point? Acqua e farina. Earth Frost Air Conditions by OK Home. Bringing life to your home for over 40 years. Alla Cucina at Ferrara Casa. Prime Time. Io ringrazio Lil. Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Net Photography. Eva Gardner. Privé Hairdressing. Team Meacham. Nutrition and personal training.